Aktar deputati tal-Gvern ma jafux fejn qegħdin dwar jekk il-Prim Ministru Joseph Muscat għandux jagħtihom free vote voti parlamentari fuq affarijiet fejn tidħol il-moralità. Dan qed iwassal biex fil-beraħ qed joħorġu verżjonijiet differenti mid-deputati tal-Gvern dwar x'għandu jsir. Min jgħid li l-Grupp Parlamentari Laburista għandu dejjem jivvota l-istess, min jgħid li għandu jkun hemm diskussjoni interna, min jgħid ċar li ma jaqbilx ma' free vote u min ma jweġibx. Net News kompla jieħu reazzjonijiet ta' aktar deputati tal-Gvern fosthom tal-Ministru Michael Farrugia illi ddikjara li mhux il-Prim Ministru għandu jagħti free vote iżda li għandu jkun il-Grupp Parlamentari Laburista li jiddeċidiju jekk id-deputati tal-Gvern ikollhomx free vote f'affarijiet ta' moralità. Kwistjonijiet ta' li huma aktar morali ta' min il-Prim Ministru jagħti free vote lill-Grupp Parlamentari. Dik hija deċiżjoni li tittieħed mill-Grupp Parlamentari. Fej tidħol il-kwestjoni ta' free voting, dik hija deċiżjoni li l-grupp parlamentari. Il-Ministru ġew mitsib verżjoni differenti fejn jagħti x'jifhem li m'għandux ikun hemm free vote f'affarijiet ta' moralità. Bħala grupp niddiskutu frankly, grupp maqut jifieri għandna il-ħanetek il-pjattaforma fejn niddiskutu affarijiet mod demokratiku. Kwistjonijiet oħra ta' moralità. Kontra qed li aħna bħala grupp maqudin niddiskutu flimkien mod demokratiku niddeċidu. Ma taqbilx ma' free vote. Dak x'qed tgħid inti. Ir-risposti ta' Michael Farrugia u ta' Joe Mizzi mhumiex l-uniċi reazzjonijiet għax fl-aħħar sigħat Net News xandar verżjonijiet oħra ta' deputati oħra tal-Gvern dwar jekk Muscat għandux itihom free vote f'affarijiet ta' moralità. Għandna mmorru għal-vot b'mod maqut. Ir-risposta tiegħi mhix iva jew le, imma parti iva parti le. Meta sempliċement titlaq bil-free vote, ifisser li inti għandek il-pożizzjoni tiegħek u jien għandi l-pożizzjoni tiegħi. Ma taqbilx ma' free vote għalikom jiġifieri d-deputati parlamentari tal-Gvern. Dawn il-verżjonijiet kollha differenti jikkontrastaw bil-kbir mal-pożizzjoni maquda tal-Partit Nazzjonalista immexxija mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija illi ddikjara li fuq affarijiet ta' moralità se jingħata free vote peress li f'affarijiet ta' moralità m'għandix tidħol il-politika tal-blu jew l-aħmar.